Taħseb li support għat-tim nazzjonali għadu l-istess naqas jew kibar fl-entużjażmu? Fl-opinjoni tiegħi il-support li t-tim nazzjonali mhux li naqas u laqas li kibar. Għaliex int ma tistax tieħu regola fissa, il-pubbliku Malti illum kulħadd jaf illi għall-okkażjoni tarah minn ta' quddiem, jiġifieri jekk it-tim Malti. Waw, għanna forsi id-difett fis-support illi jekk jara il-tim miex tajjeb tarah ġej biħġaru u fil-ground jagħti s-support meħtieġ. Però meta jkun naqra minn taħt, allura hemm tara n-nuqqas fil-ground u tara n-nuqqas tas-support lejn il-players li tant huma jkunu iriduh kif fil-fatt met aħna l-enfasi f'kull rally li nagħmlu kif għadna kif fil-fatt tagħna illi nenfasizzaw li jkun hemm dan is-support tant meħtieġ. Imma naturalment wieħed irid jara kif ikun għaddej il-perjodu it-tim nazzjonali Malti. Matul l-aħħar sentej ma kienx daqshekk attiv fil-kamp kompetittiv u allura ma stajniex inkunu konsistenti fis-support kif wieħed ikun jistenna. Imma naturalment il-programm li għandna għas-snin li ġejjin, għas-sentej li ġejjin sa jkun b'tali mod illi aħna minn partita għall-oħra rridu nżidu s-support. Il-partita li għanna fidejna hija waħda ta' opportunità fis-sens illi hemm ċans kbir illi jkollna riżultat tajjeb. U hawnhekk aħna rridu nagħmlu enfasi illi jekk jista' jkun is-support li għanna bżonn jiġi fil-ground f'partita bħal di u mhux jistenna biss il-partita ma' timijiet iktar kwotati bħala timijiet tajbin, għaliex issa huwa ċans illi naraw it-tim tagħna jieħu xi punt mill-logħba li għandu. Tony, nafu li National Team Supporters Club jorganizza ħafna attivitajiet. Iżda fil-fatt kemm għandu membri attivi? Fil-fatt aħna bħala numru ta' membri kieku huwa inkoraġġjanti ħafna għax għandna madwar 1000 membru. L-attività tal-membri mhijiex daqshekk konsistenti. U aħna qed nagħmlu ħilitna kollha biex kemm jista' jkun nagħmluhom attivi f'dan il-kamp. Naturalment hemm ħafna illi l-mensualità ma jkunux regolari magħha. Aħna nippruvaw niġru warajhom biex dana jħallsuha u jkunu regolari. Qed nagħmlu minn kollox f'dan ir-rigward. Imma naturalment mhux għax ma jridux għax jidħol il-fattur tal-ass ukoll għaliex jekk wieħed ifittex isib għaliex tintaqa' ma' ħafna nies fit-triq, tintaqa' f'okkażjonijiet jgħidulek isma' fejn ħanħallas il min ħanħallas. Fil-fatt aħna lill-membri nżommu huma ġġurnati għamminnija regola anka din is-sena li anka dawk il-membri għalkemm kelli naqra ta' reżistenza illi ma ħalsux b'għajna nibatulhom il-leaflet u anka l-annwal li aħna qed noħorġu regolari, imma madana kollu nixtieq li kien iktar konsistenti l-attività tal-membri. X'ser ikunu l-attivitajiet organizzati minn National Team Supporters Club għal dan l-ewwel impenn internazzjonali għat-tim Malti? F'dan l-impenn huwa pjuttost bħal dak illi ikonna matul il-lobbit l-oħrajn, jiġifieri aħna ħajkonna l-istadium armat bl-streamers u anka bl-attività taż-żgħażagħ illi aħna qegħdin inħeġġu biex jattendu fostob il-żgħażagħ mill-università u anka mill-iskola. Fil-fatt ħaġa sabiħa ħafna illi dal-aħħar id-Dipartiment tal-Edukazzjoni bl-intervent tal-Ministeru tal-Edukazzjoni wkoll ħareġ ċerkolari biex kemm jista' jkun hemm attendenza anka f'lobiet internazzjonali. Ma kienx qed jirreferi għal din, però nifhem li anka għal din ukoll għaliex daqs 10 tim ora se jkollna logħba bej Malta u Franza tal-Under 18 u kienu qegħdin imħeġġa l-istudenti biex jattendu wkoll. U allura fil-ground aħna għandna parti minn dawn l-istudenti li sajjajnuna biex nkunu nistgħu narmaw passoltu. Jkollna l-banda, jkollna il-unit tagħna minn fejn nbijaw is-souvenirs u dak kollu possibbli li nistgħu nagħmlu ħalli nqajmu u nżommu l-tradizzjoni li aħna t-13 player fil-ground. Għaliex aħna nħossu illi il-support Malti jista' jkun player addizzjonali, fil-fatt huwa 12 player u aħna nħossu illi nistgħu nagħtu kontribut siwi biex il-team ikollu riżultat tajjeb.
Tony barra minn Malta ftit li xejn jitilgħu Maltin biex jagħtu l-appoġġ tagħhom lit-tim nazzjonali. X'qed isir? Qed isir xi ħaġa mill-National Team Supporters Club biex jinkoraġixxi l-partitarji jsifru mat-tim nazzjonali? Fil-fatt għall-ewwel darba din is-sena għadna kemm bagħatna lill-membri kollha id-dar u għadnilhom illi sa tiġi organizzata ġita illi jista' ikun grupp li jitla' mat-tim nazzjonali Malti meta jilagħbu ġewwa Svizzera. Fil-fatt għadna kemm tellajna l-biljett fir-rally u dan min-naħa tan-National Team Supporters Club ħajħorġu il-fondi bl-għajnuna tal-sponsors biex nkunu nistgħu nibatu wieħed mill-membri tagħna. Sa nippruvaw nkunu konsistenti u nagħmluha ma' kull logħba u f'dan ir-rigward nixtieq ngħid illi daqs xahar ieħor aħna fit-22 ta' Novembru. Jew għadna il-post għadna t-nirranġaw fej. Jew fit-22 ta' Novembru, jew fit-26 ta' Novembru, ninformaw lill-pubbliku iktar tard sa jkollna laqgħa ġenerali illi allura jiġi mfassal il-programm ta' sentejn ta' wara. U nisperaw illi ikun pjuttost iktar rivoluzzjonarju fis-sens illi minħabba l-impenn li għandu it-tim nazzjonali Malti jrid ikun hemm iktar konsistenza u jrid ikun hemm iktar attività kemm il-membri u kemm anke fil-kumitat. Bħala President tan-National Team Supporters Club, Tony, kif tiddeskrivi il-partitarju Malti? Il-partitarju Malti, kif għad fil-bidunet? Il-partitarju Malti ħassibu miegħek. Ħassibu miegħek b'dik il-saħħa u b'dik il-forza illi wieħed ikun jistenna. U għandna neħdu lezzjoni illi meta wieħed isaqsi għat-tim li ħanilagħbu miegħu nhar il-ħadd, issib illi dawn forsi anka minħabba l-kultura ġdida illi għandhom, aħna informati illi fil-ground anka fil-lobit li kellhom baqgħu jiġġieldu sal-aħħar anka meta kienu minn taħt, anka dawn stess sa jġibu magħhom support ta' madwar 100 partitarju, ġifieri hemm wieħed jara illi aħna rridu nżommu din it-tendenza u rridu nżommu l-ispirtu Malti għal kull logħba li nilagħbu. Tara xi differenza mill-partitarju Malti għal dak barrani? Naturalment il-partitarju barrani għandu iktar faċilità li jara kemm lit-tim tiegħu nazzjonali kif ukoll anke forsi mill-lat ta' lobbiet li jkunu regolari fost il-ġimgħa għaliex minn dan l-aspett aħna t-tim għax wara kollox għalkemm aħna supporters tat-tim nazzjonali, imma kull wieħed minna ikun hemm qiegħed marbut mat-tim tiegħu li jkun qed jilgħab matul il-ġimgħa, imma kif taf il-lobit mhumiex daqshekk spissi u allura m'hemmx pereżempju bħalm huwa l-futbol Ingliż u l-futbol Taljan illi matul il-ġimgħa kull ġimgħa qed jara t-tim tiegħu jilgħab. U jista' jonqoslu dan l-entużjażmu li wieħed ikun jistenna, ma mill-banda l-oħra tista' tħares li għal kontra, għax jiena hekk inħobb inħares lihom l-affarijiet illi mill-ħażin tista' tgħid u tipprovetta ruħek għat-tajjeb u tgħid isma' ikun qed jistennija u jkun qed jistennija logħba bħal di illi jista' jagħti l-każ illi aħna ikonna u nisperaw li jkollna riżultat tajjeb u allura kulħadd irid ikun bi ħġaru ġewwa l-istadium ta' għalina lil ħadd.